L-eks uffiċjal tal-FIAU Jonathan Ferris fetaħ kawża fil-qorti kontra l-awtoritajiet Maltin wara li ġie rifjutat l-istatus ta' whistleblower. Huwa qed isostni li dan huwa legali u jikkostitwixxi ksur ta' drittijiet tiegħu. Ferris fetaħ il-kawża kontra s-segretarju permanenti prinċipali Mario Kutajjar u kontra Philip Massa, il-kap tat-taqsima tal-whistleblowers fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Kien propju dan l-uffiċċju li ċaħat it-talba ta' Ferris biex jingħata l-istatus ta' whistleblower. Ferris qed isostni li tkeċċa mill-FIAU minħabba l-insistenza tiegħu li jinvestiga fil-fond l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni minn membri tal-Gvern. Huwa kien impjegat fl-FIAU f'Novembru tal-2016 u kien responsabbli minn investigazzjonijiet fuq membri jew uffiċjali tal-Gvern minħabba l-esperjenza tiegħu bħala spettur tal-Pulizija fit-taqsima tar-reati ekonomiċi. Madankollu ma tħabbira tal-elezzjoni tneħħa mill-kariga tiegħu u ftit wara l-elezzjoni tkeċċa mill-FIAU wara li l-Ministru Edward Cicluna allega li r-rapport tal-FIAU kien miktub tal-imod biex ikun mikxuf lill-midja. Fit-tmiem Novembru tal-2017 Ferris kien imsejjaħ biex jixed quddiem il-Kumitat Pana u fl-ewwel ta' Diċembru għamel l-ewwel talba biex jingħata status ta' whistleblower. U talab iressaq din it-talba lit-taqsima responsabbli mill-whistleblowers fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru li ma talba ġiet miċħuda. Ferris isostni li huwa tkeċċa mill-FIAU minħabba li kien qed jagħmel xogħlu u minħabba li l-konklużjonijiet tal-investigazzjonijiet tiegħu kienu politikament skomdi għall-Gvern. Qal li ħass il-ħtieġa li jingħata l-protezzjoni ta' whistleblower wara li tkeċċa mill-FIAU. Ferris sostna li l-fatt li ma natax il-protezzjoni ta' whistleblower jikkostitwixxi ksur tal-liġi u ksur ta' drittijiet bażiċi tiegħu u talab li l-qorti tiddikjara din id-deċiżjoni bħala nulla. L-applikazzjoni kienet iffirmata mill-avukati Jason Azzoppardi u Andrew Borg Cardona. Mingħajr il-protezzjoni tal-whistleblower, Jonathan Ferris jista' jiffaċċja sentenza ta' 5 snin ħabs u multa ta' 100,000 euro jekk jikxef dettalji dwar każijiet ta' korruzzjoni li jinvestiga sakemm kien jaħdem fl-FIAU.